Il-ħamis fil-għaxija, chairperson tal-Alternattiva Demokratika Michael Briguglio indirizza konferenza tal-aħbarijiet fuq xandir tal-Istat bħala parti mill-iskeda ta' programmi tal-Awtorità tax-Xandir. Huwa kritika lill Partit Nazzjonalista l-fatt li baqa' qatt ma daħħal żewġ liġijiet importanti, il-liġi tal-whistleblower u dik tal-finanzjament tal-partiti politiċi. Fl-istess ħin baqa' ma neħiex il-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi. Briguglio qal li din mhijiex attitudni denja ta' partit politiku Ewropew ta' veru. Għalfejn ma daħlux f'din il-leġislatura. Naħseb dik il-mistoqsija trid issaqsija lill-Partit Nazzjonalista. Però is-suspett tiegħi hu illi dawn ma daħlux fl-aħħar leġislatura għax jidher li fuq dawn l-affarijiet il-Partit Nazzjonalista għadu mhuwiex biżżejjed Ewropew. Sfortunatament il-Partit Nazzjonalista ma daħħalx il-Whistleblowers Act minkejja illi qabel l-aħħar elezzjoni wedna li ser tidħol. Iċ-chairperson tal-Alternattiva tkellem ukoll dwar deċiżjonijiet oħra żbaljati li ħal gvern f'din il-leġislatura, fosthom iż-żieda ta' €500 li l-Kabinett talilu nnifsu u r-riforma tat-trasport pubbliku. Ħanibda tal-500. Tal-500 naħseb il-gvern kien insensittiv li daħħal dik iż-żieda. Jiena nsuq, però nippreferi nirkeb tal-linja. Sfortunatament ma nistax immur ix-xogħol tal-linja għax mhijiex reliable. F'pajjiżi oħrajn, il-Ministru responsabbli kien jieħu responsabilità ta' din il-ħaġa. Sfortunatament, f'pajjiżna l-accountability tidher li għadha ħolma. Briguglio tkellem ukoll dwar id-deċiżjoni tal-Gvern li jmur għall-użu ta' żejt li jinġess l-iktar il-heavy fuel oil li jintuża fil-power station tal-BWSC u l-qabża għal gass li ilha tiġi mwiegħda minn Gvern Nazzjonalista sa mid-99 u li iżda baqgħet qatt ma waslet. Nista' ngħidlek il-konsegwenzi ta' dik id-deċiżjoni li flok libna l-gass, libna l-heavy fuel oil x'kienet dik li nista' ngħidlek jien u l-konsegwenzi kienu negattivi. Ġejna dipendenti totalment fuq iż-żejt. Iż-żejt huwa fuel li jħammeġ, iż-żejt huwa fuel li l-prezz tiegħu ngħidu x'ngħidu u nwedu x'inwedu ser ikompli tiela u ż-żejt huwa enerġija li qed jiġi skartat bil-mod il-mod minn pajjiżi li għandhom politika ta' enerġija sostenibbli. Iċ-chairperson tal-Alternattiva deskriva bħala arroganti id-dikjarazzjoni ta' Lorenz Gonzi li jekk jitlef l-elezzjoni ġenerali ma jirriżenjax minn kap nazzjonalista. Naħseb il-Prim Ministru kien kemm xejn arroganti meta qal li mhux ħajirriżenja jekk jitlef l-elezzjoni għax jiena nemmen li kull mexxej għandu jkun accountable.